F'aktar investiment għal kura tal-anzjani f'Malta ġie installat CT scanner ġdid u ta' teknoloġija avvanzata f'San Vincenz de Paul. Dan l-apparat mhux biss wieħed mill-iktar veloċi fil-pajjiż, iżda wkoll l-ewwel wieħed f'Malta li jista' jakkomoda pazjenti sa 300 kilo. Pass importanti fuq il-kura tkun aċċessibbli għal kulħadd, anke għal dawk b'kundizzjonijiet speċjali jew mobilità limitata. Is-servizz mhux se jkun limitat għal residenti ta' San Vincenz biss, iżda se jkun miftuħ ukoll għal pazjenti oħra minn barra u bekk se jnaqqas il-pressjoni fuq Mater Dei. Il-benefiċċji ewlieni ta' dan is-CT scanner ġdid huwa li jagħmel testijiet dijagnostiċi aktar qrib id-dar u f'ambjent familjari fejn il-pazjenti jħossuhom aktar komdi u siguri. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Pola Ġużgalja sostna kif dan mhux biss investiment f'magna ġdida iżda wkoll fil-viżjoni ta' kura aktar umana u personalizzata. CT scan machine li hawn l-aktar veloċi li ħajkonna wkoll f'Malta u ħadkun qed tintuża biex tgħin ħafna s-servizz mhux biss li qed nofru ġewwa San Vincenz stess, jiġifieri kemm ngħinu il-residenti li għandna hemmhekk, imma ħadkun qed tintuża wkoll minn nies minn barra. Jiġifieri allura n-nies minn barra mill-isptar mir-residenza San Vincenz ħajkunu jistgħu jużaw dan is-CT scan sabiex inkomplu dejjem nagħtu spalla lil Mater Dei u dejjem innaqsu mill-waiting list. Kellna xempju ta' dan ukoll anke bil-bone density machine li bis-saħħa tagħha naqqasna l-waiting list ta' persuni fuq minn 60 sena għal zero. Dan l-investiment jagħmel parti minn strateġija uża biex jinbena one-stop shop tas-saħħa f'San Vincenz fejn kull pazjent ikun jista' jirċievi kura kompluta taħt saqaf wieħed. Mistenni li fi żmien sena dan is-CT scanner ikun qed jagħmel madwar 10,000 scan, ċifra li tixhed kemm il-kura qed issir aktar aċċessibbli u moderna. Kun ikollok bżonn tagħmel CT scan tittaħħu l-iskareġġ biex taqbad il-pazjent, toħorġu minn hemmhekk tagħmel it-trasport tiegħu tieħdu l-isptar, jagħmel is-CT scan jerġa' jiġi lura. Ammont ta' skareġġ b'saħħtu ħafna. Il-Gvern ħabbar ukoll l-impenn tiegħu biex ikompli jinvesti f'servizzi u infrastruttura li jwiġbu għal bżonnijiet ta' komunità li qiegħda tixjieħ u li tixirqilha kura ta' kwalità u b'dinjità. San Vincenz qiegħed jespandi ħafna u s-servizzi qegħdin dejjem ikunu ħafna imma kollha minn post wieħed. U dak lan tagħna, ġifieri permezz dan is-CT scan u aktar investimenti b'saħħithom li ġejjin anke fosthom dak tal-MRI fil-futur qarib ħankunu qegħdin naraw li ġewwa San Vincenz ħajkun hemm kumpless li jieħu ħsiebek mill-A sa Z.